Ministru, l-ewwel reazzjoni tiegħek għal-diskors tal-kap tal-Oppożizzjoni. Diskors tal-lum tal-kap tal-Oppożizzjoni kien diskors tal-Halloween li jipprova jbeżda iżda jispiċċa ħadd ma jieħdu bis-serjetà. L-unika parti li verament kienet tal-biża mid-diskors tal-kap tal-Oppożizzjoni li xiref mod perikolus ħafna fil-fema tiegħi lejn diskors tal-lemin estrem, mod ksenofobu, b'mod li fil-fema tiegħi qatt ma smajna fl-ogħla istituzzjoni ta' dan il-pajjiż. Barra minn hekk li huwa wkoll inkwetanti ħafna huwa li min-naħa tagħha l-Oppożizzjoni huwa ċar m'għandix idea ta' strateġija ekonomika, m'għandix idea kif taħdem l-ekonomija. Jien min-naħa tiegħi flimkien mad-Deputat Prim Ministru flimkien mat-tim kollu ħankunu qegħdin inkomplu naħdmu sabiex inżidu x-xogħol, nġibu aktar ġid lejn il-pajjiż u kalla jrid għadha wkoll fid-diskors tiegħi inkun qed nispjega diffikultajiet enormi li għandu l-kap tal-Oppożizzjoni biex jirrikonċilja diskors li assolutament ma jagħmel sens lejl tajjeb.